karba taħom għal-setta fuq widnejn torox. Bid-dewmin tal-kawza fil-qorti kawza ħafna uġieħ l-din il-familja. Il-familja titkisser. Il-kasse 5 snin ilu. Il-mara tiddeskrivi x'kien jiġri. Kien hemm abbuż fiżiku u abbuż ma kienx wasal għas-sesswalità, imma kważi. Wara li l-ewwel tifla rrapportat kollox l-om tgħaddi minn trawm oħra. Tiskopri li r-raġel li hu membru tal-familja tagħha kien abbuża minn bint tal-oħra wkoll. Għalihom ishom kienu huma qed jagħmlu l-iżball, mhux hu. U għalhekk, iż-żewġ tagħhom ma kinux jafu bla abbuż ta' xulxin. Skont il-mara, ir-raġel kien jaf il-ħin kollox qed jagħmel. Għaliex dal-bniedem l-itfal tiegħi jafhom ġo ġufi. U jafhom qabel, ġifieri jafna minn qabel. U kien isib l-okkażjoni kif iwarrab biex jabbużhom. Tiddeskrivi l-istat ta' tfal meta fl-aħħar irrapurtaw kollox lill-pulizija. Għax fil-fatt it-tifla lill-pulizija qaltilha. Qaltilha qlajt balla minn fuq l-istonku. L-om tgħid li bdiet tħossha li ma kienitx hom tajba. U tibda tħossok li inti m'intix hom tajba. Tibda tħossok gilti li mandunajċ, pero meta tkellimt ma' nies professjonali kollha qalu li dawn ikunu nies ma' kakki. L-om tappella li l-awtoritajiet biex jieħdu azzjoni u jnaqsu żmien ta' stennija smih tal-kawżi. Wara 5 snin, ir-raġel instab ħati u ngħata 10 snin ħabs, iżda appella u 4 xhur wara l-appell għadu ma bedix jinstema'. Sa dan it-tant għal dan iż-żmien kollu ir-raġel kompla jaħdem f'post iffrekwentat minn studenti. Għadu jaħdem mal-istudenti. L-omm tħoss li t-tama mal-Istri Ġustizzja qed tisfaxxa fix-xejn, anke għax l-allegat aggressur issa diħel sew fiż-żmien. Għalija jiena tinħossni li dal-każ ħajmur fix-xejn. Mhux ħajjieħu għallum għelu l-kastik x'ina dak li rrid issa sa l-affarijiet ġraw ma nistax nirriversja xejn. Li narah ħadulu l-libertà u jaqfluh bejn 4